Il-komunità kummerċjali Maltija għadha mħassba ferm bir-reperkussjonijiet li l-ħruġ tar-Renju Unit mill-Unjoni Ewropea jew aħjar Brexit mistenni jkollha fuq pajjiżna. Dan ħareġ waqt business breakfast dwar Brexit fejn il-President tal-Kamra tal-Kummerċ David Chwiereb wissa li pajjiżna issa għandu sfida kbira x'jeleb u ddeskriva dak li mistenni jseħħ bħala ħolma kera. U għafakkar li l-Kamra tal-Kummerċ minn dejjem wissiet li Brexit bla ftehim kif mistenni jseħħ huwa l-agħar xenarju għal pajjiżna. Irrefera wkoll għal studju li wera kif Brexit bla ftehim jista' jwassal għal telf ta' 1.4% tal-prodott domestiku gross tas 27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea u telf ta' 1,200,000 post tax-xogħol. Qal li għal Malta u l-Irlanda dan huwa xenarju aktar diżastruż minn pajjiżi oħra minħabba d-daqs tal-pajjiżi rispettivi u d-dipendenza tagħna fuq l-ekonomija Britannika. Fil-fatt bejn Malta u r-Renju Unit fl-aħħar snin kien hemm moviment ta' importazzjoni u esportazzjoni għal valur ta' bejn 500 miljun u 600 miljun euro jew aħjar 16% tat-total ta' kummerċ għal pajjiżna. David Chwiereb fakkar li bi Brexit kumpaniji li jimportaw jew jesportaw minn u lejn ir-Renju Unit mistennija jibdew jaffaċċjaw tariffi ġodda, proċeduri relatati mad-dwana u toqol amministrattiv konsiderevoli.